Is-sibt filgħodu fuq il-monument tal-Helsin fil-Birgu saret iċ-ċerimonja uffiċjali li fakret l-34 anniversarju ta' Jum il-Ħelsien. Kollox beda b'marċ mill-Forzi Armati tul triq it-8 ta' Diċembru f'Bormla u triq San Lawrence fil-Birgu. L-ewwel ma wasal kien il-kap kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Martin Xwiereb u warajh il-kap tal-Oppożizzjoni Lawrence Gonzi. Din hija l-ewwel darba li kap tal-Oppożizzjoni attenda l-ċerimonja uffiċjali ta' Festa Nazzjonali. Jum il-Ħelsien, l-ewwel festa nazzjonali wara l-elezzjoni ġenerali, rat il-Gvern ibiddel il-protokoll uffiċjali u saret stedin uffiċjali sabiex l-Oppożizzjoni tkun parteċipi għal din iċ-ċerimonja. Tul il-kampanja elettorali, il-Prim Ministru Joseph Muscat kemm il-darba qal li se jaħdem għal dik il-ġurnata fejn il-Laburisti jiċċelebraw l-indipendenza daqs in-Nazzjonalisti, filwaqt li l-Nazzjonalisti jiċċelebraw il-Ħelsien u jħossuh tagħhom daqs kwalunkwe Laburist. Wara wasal il-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat mis-Sindku tal-Birgu. Joseph Muscat ħabbidejn il-kap tal-Oppożizzjoni u wara ingħata s-salut u ndaq l-innu Malti. Wasal ukoll il-President tar-Repubblika Giorgia Bela li ispezzjona il-Gwardja tal-Onur. Fl-isfond tal-Innu Nazzjonali, il-President, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni għedu bukketti ta' fjuri f'riġlejn il-Monument tal-Ħelsien. Monument li jfakkar l-inżul storiku tal-bandiera tal-Bażi Militari Ingliża u t-tluħ tal-bandiera Maltija.